Fil-harga tal-Hadd tal-gazzetta Illum ġie rrappurtat li mhux magħruf għalfejn Tony Debono kien iżomm lil George Farrugia infurmat b'korrispondenza li l-istess Tony Debono kien jgħaddi lit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Illum iżżid li dan jikkuntrasta ma' dak li qal l-istess George Farrugia fil-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi nhar l-Erbgħa li għadda li hu kien jevita lil politiċi. Sa dan it-tant waqt li kien qed jixhed fil-kawża kontra Tankred ta' Bone dwar allegat tixħim fix-xiri taż-żejt, George Farrugia qal li uffiċjal tal-Gvern Tony Debono kien ħalef li jkissru u għeddu għax ma rridx jagħtih flus min-negozju li kien qed jagħmel. Farrugia qal ukoll li Debono kien qallu li se juża da b'saħħitha li kien jinforma parti minnha u ddeskriva lil Debono bħala bniedem influwenti minħabba kuntatti li kellu mal-midja u mal-politiċi. George Farrugia żied jgħid ukoll li Tony Debono kien għamel xi żmien jaħdem bħala chairman tal-kumpanija Power Plan Limited li fiha Farrugia kellu pożizzjoni ta' direttur maniġerjali. Ix-xhud Farrugia għamilha ċara li hu qatt ma waqa' għan-nassa ta' Debono u qatt ma ħallsu. Intant il-gazzetta Illum tgħid li fid-9 ta' Ġunju tal-2009 ftit jiem wara tkaxkira li kien ħall Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, Tony Debono bagħat email lill-kap tal-Partit Nazzjonalista ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi u lill-assistent personali tiegħu Edgar Gallia Kurmi. Fl-email Tony Debono esprima x-xewqa li jixtieq jgħin lill-Partit Nazzjonalista. Barra minn hekk li Illum tirrapporta wkoll li fl-emails Tony Debono jgħid li kien Edifen Akadami li fl-1996 talbu sabiex jassisti lix-Shadow Minister tal-Komunikazzjoni Jeffrey Pulicino Orlando. Intant Debono kompla jgħid li ħadem mill-qrib ħafna ma' Joe Saliba, George Pulicino u John Camilleri. Mhux biss imma l-gazzetta Illum tgħid li Lawrence Gonzi refera lil Tony Debono għall-eks Segretarju Ġenerali Paul Borch-Olivier sabiex isib l-aħjar mod ta' kif jikkontribwixxi fil-Partit Nazzjonalista. Borch-Olivier kiteb li kien ħerqan ħafna li jiddiskuti kif Tony Debono jista' jkun ta' għajnuna l-Partit Nazzjonalista u ta' appuntament lil Debono biex jiltaqa' miegħu. Hekk kif irranġa din il-laqgħa Tony Debono permezz tal-emails informa lil Simon Busuttil kif ukoll lil George Farrugia fejn qallu li jidher li kienu qed jaslu x'imkien.